Fl-14 ta' Mejju tal-1981, Peter Askew, turist mill-Afrika t'isfel, għatta l-ġurnata jiffilmja l-postijiet storiċi ta' Ruma. Huwa wasal fil-Pjazza San Pietru wara l-ofsinhar għall-udjenza ta' kull ġimgħa tal-Papa Giovanni Paolo II. Il-Papa wasal u laqa l-10,000 ruħ li nġabru l-pjazza biex jarawh. Wara li ffilmja xi ftit postijiet preliminari, Askew resaq f'pożizzjoni ideali biex ikun viċin il-Papa. Il-ġip li fuqha kien il-Papa resqet sa 18 il-pulzier il-bot minn Askew li waqaf jiffilmja biex jirċievi l-barka papali. Mument wara nstemaw tiri. Askew mill-ewwel reġa' beda jiffilmja biex jirrekordja dawn il-mumenti straordinarji. Il-film juri ċar li l-Papa baqa' kalm ħafna wara li ġie ferut. Il-Papa Giovanni Paolo II ħafer lil Ali Aċka, it-tork li huwa akkużat li sparalu. Sallum, Mohammed Ali Aċka għadu meqjus bħala misteru. Must be a very important meeting. F'Novembru tal-1982, 3 Torok u 3 Bulgari ġew imrasa l-qorti ġew akkużati b'konfoffa li joqtlu l-Papa. Dak iż-żmien waqt li kien għaddej il-ġuri, Għaljaċka daħħala f'rasu li kien Ġesu Kristu. Beda jgħawweġ il-fatti kien felaħ. Daw kollha li ġew akkużati ġew meħlusa għax ma kienx hemm biżejjed provi. F'Ruma ma nnexxilhomx joqtluh il-Papa. Iżda f'Malta aħna se jirnexxinna żgur. Għalhekk qabadtu lili. Ġejt imħareġ mis-Sirjani. Ħarġuk sew apparentement. Jekk inti tajjeb daqskemm tgħid li int allura mhux se jkollna problemi u x'hekk. Bil-flus li ħallasna għalik, konna nixtru armata sħiħa. Tinkwetawx, jiena m'iniex sempliċi qattil, jiena bniedem professjonali f'xogħli. Ix-xahar li għadda kont Malta u preparajt kollox. Isma' aħna ma rridux nies bla ħila. Aħna rridu nies li jwettqu dak li aħna nistennew minn għandhom. Tinkwetawx, min issenfalli. Aħna għandna bżonn inċident. Li f'kemm li ngħidilkom ifaqqa l-gwerer u l-qattiv mad-dinja kollha u l-iktar fil-Vant Nofsani. Jiena bħala negozjant naturalment inkam nista' nbih armi aktar u aktar u x'importa lil min jistgħu jkunu għalija faxxisti, terroristi. Basta nbih. Mhux dak il-pjan tagħna. Aħna rridu nkunu żguri li kull grupp terroristiku, kull setta reliġjuża, kull organizzazzjoni estremista twaħħal fl-oħra fuq min qatel il-Papa. Għada, il-Papa se jibda l-vjaġġ pastorali tiegħu Malta. Ġifri l-lejla Fritz, tmur Malta. Għada wkoll fil-ħodu kmini qabel ma jasal il-Papa Malta. Se jasal Malta mela tieni, Hassan ibn Mubarak. Dan għandu
istruzzjonijiet ċari. Għandu jieħu ordnijiet direttament minn għandek, minn għand ħadd iktar. Iżda trid tkun żgur. Li bl-ebda mod u maniera ma tiltaqgħu fil-pubbliku u li ħadd ma jista' jagħmel konnessjoni bejnek u bejnu. Wara kollox, Ħassan mhux qiegħed involut bil-biċċa xogħol xi motivi oħra u mdaħħal fiha għal raġuni personali u mhux finanzjarji. Ma naqbilx. Fritz, jekk hemm xi ħadd li għazzarda jkun ta' xkiela dal-pjan tagħna. X'jaref li jipprova jagħmel bsadin fir-roti. Int trid teliminah mal-ewwel u bl-aħnina. Importanti wkoll li ma jkun hemm l-ebda traċċi, l-ebda indikazzjoni li l-organizzazzjoni tagħna involuta. Aħna ma rridu nidhru f'xejn. Fuq kollox, jekk Ħassan ma jirnexxilux joqtol il-Papa, int trid tollu. U jekk Ħassan jirnexxielu joqtol il-Papa, tax għandek x'tagħmlu x'hekk. We have a signal on the starboard side.
Freedom 5, Freedom 5, qed tismani? Il-Falcon il-Landja, imma qiegħed jiġi segwit minn żewġ aġenti. Wara segwewh minn teni. Eħles minnhom issa. Iżda qgħod attent. Tinkixifx. Tuħux ħsieb, aħna neqpaw kif temna. Il-qbija ħalli fidejja, over and out. Ikkalma. Kif nista' nikkalma meta naf li Ħasan qiegħed hawn? Inti missek qiegħed hemm barra tassislu. Il-receptionist jgħidilna jekk Ħasan joħroġ mill-lukanda. Ħasan kapaċi jiżgiċċa lil kulħadd. Immin temmel li hemm pjan biex joqtu l-Papa. U kif? Jista' jkun inċident. Huma jridu joqtlu xi ras kbira. Huma min huma? Għadda ta' negozjanti li kapaċi jaslu għal kollox, negozjanti tal-armi. Aħna ġili xtrajna xi armi minn għandhom. Issa huma qegħdin jużaw lil Ħasan. Jew Ħasan qed juża lilhom. U għax Ħasan? U kien wieħed minna u nissuspetta li qiegħed hawn biex joqtol lil Papa biex bekk il-ħtija taqa' fuqna. Issa aħna ġejna biex iwaqfuh għax jekk irnexxielu joqtol lil Papa tinqala waħda kbira. Mela aħjar tmur toqgħod tassislu. Let me sleep with light. And who am I to judge you and what you say or do? I'm
The honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear of me subsides. I wanna hold you till I die. Mindu wasal mill-aeroport għadu ma tarax mill-lukanda. Bil-mod, Khalid, paċenzja. X'tab dwar Ħasan? Konna tfal flimkien. Dak iż-żmien Ħasan kien qed jistudja biex isir tabib meta ħuh iż-żejr inqatel permezz ta' karozza bomba f'Bejrut. Jiena kont qed lil Ħasan biex ingħaqad magħna fil-ġlieda kontra l-falanġisti imma hu ma rridx. Xi sena wara, ommu u missieru nqatlu meta l-falanġisti attakkaw ir-raħal tagħna. F'dak l-attakk jiena tlift l-ommu u l-missieru wkoll. Kien hawn illi Ħasan ingħaqad magħna u sar wieħed mill-aqwa ġellieda li kellna. Imbagħad xi sentejn ilu telaqna u beda jiġġieled tar-ras. Kull min kien jikkollabora mal-forzi li okkupaw Libanu sar il-mira tiegħu. Hawnhekk daħħalu wkoll l-Franċiżi u l-Amerikani. Ħasan wasal biex anke qatel xi nies minn tagħna li rridu jiftehmu mas-Sirjani. Imma dal-aħħar se narafu li meta kien il-Greċja kellu kuntatti ma' Michel Bourmassan. Michel Bourmassan. Dak l-assassin kellu x'jaqsam ħafna mal-qtif tal-ajruplani fil-Vant Nofsani u l-Ewropa. Għandna suspetti li Michel Bourmassan huwa wkoll il-moħħ wara t-teddid biex inqatlu Bush u Gorbaċov. Għaliex mhux il-Papa wkoll. Li probabbilment nistgħu nsejħula bħala il-qofol taż-żjara. Se jagħmel fostna okkażjoni li matula Il-taqa' miegħi fit-tlieta kif temna. wiċċ imwiċċ mal-membri tal-komunità ta' dina il-diocesi. Intom li qegħdin issegwu dina x-xandiera diretta minn ġodjarkom tistgħu f'dana il-mument tisimgħu l-entużjażmu kbir li dan il-ħin hawn ġewwa il-pjazza il għaliex il-fuq mobil tal-Papa issa intlemħet sewa sew ta' viċina is-sankwarju tal-Madonna ta' Pinu. Ma kullimkien tilmaħ xi ta' bnadar, tilmaħ polol kbar għawġi. Ejja nafsu. Le, mhux għalissa nistennew. Jista' jkollu mhux qed jaħdew waħdu. Jista' jwassalna għand qed iħadmu. Jiena se nibqgħu. Inti mul waraj u titilfux. Ħasan, ġurdin xieħ.
Ejja ħamorru! Ersu, ersu, ersu.
دور بالموت. Qatt ma nafek li ħriġt mingħajr armi. Qatt ma nġor arma miegħi meta tkun għall-vaganzi. Għaliex għażilt Malta? U għaliex mhux Malta? Iddejjaqt minn Ateni. Ġejt Malta biex tara l-Papa? Min jaf. Forsi l-Papa ġej Malta biex jara lili. U x'qed tagħmel hawn? Jgħu xbajt mill-ħab li hemm Ateni? Ara nagħmlu ċara. Jien ma nemmix li inti ġejt Malta l-vaganzi. Aħna. Aħna? Iva, aħna. Aħna illa nsegwuk minn meta sirna nafu li tajt biljet biex tiġi Malta. Speċjalment meta l-wasla tiegħek hawn Malta tikkonċedi eżatt mal-wasla tal-Papa. Illi ma narak. Daħal iltqajna kien fl-1984. Dak iż-żmien konna niġġieldu għall-istess għan. L-affarijiet jinbidlu. Inti mbdilt, Beno. Lan l-istess għadu, niesna xorta qed jiġu massakrati. Se nibqgħu niġġieldu bejnietna sakemm il-Lebanon jinqered u jispiċċa fix-xejn? Il-binni kollu jerġa' jitla' la darba li jieħdu il-poter. Il-qtil bla sens ta' nies innoċenti hemm bżonn li jispiċċa. Toqgħod tippredkali fuq qtil ta' nies innoċenti. Insejt meta l-filanġisti attakkaw ir-raħal tagħna u qatlu l-kulħadd, inkluża l-familja tiegħek? Min issa nistrieħ sakemm impatti għall-mewt tagħhom. Le, ma nsejt xejn. Immissa inti qed tisaġera. Il-mibeda li nibtet fik kważi waslitek għal-ġen, għalhekk irridu waqfuk. Int min tisser tieqaf qabel ma tkun qrid kollox anke lilek innifsek. Int m'intix ħlif terrorist. U t-terroristi għandhom bżonn l-armi. Min qed iħallsek? Li ma naħdem ma' ħadd. Ħadd mhu sidi. Tradejtna Ħasan. Għandna informazzjoni li inti kellek kontatti mal-PLO u ma' Michel Burmassan. Jien qatt ma ċħadt l-organizzazzjoni. Aħjar tara sew x'qed jgħidulek fuq il-PLO għandhom żball qatt ma kellix naqsam magħhom. Meta konna niġġieldu flimkien, kellna ideal. Imissa inti mbdilt. Sirt perikolus. Dana, il-għalix qed tajt li qed tiġġieled għal rasek. Aħna għandna informazzjoni li inti qed tiġi użat minn grupp ta' nies li jiġu jaqgħu humu mill-Lebanon u mill-inġustizzja li badejt int u l-familja tiegħek. Dawn jaqblilhom biss li aħna nkomplu niġġieldu bejnietna sakemm neqirdu l xulxin. Imbagħad huma jkunu jistgħu jsibu aktar faċli biex jieħdu l-pajjiż f'idejhom. Jekk niesek jaħsbu li qed niġi użat biex noqtol lill-Papa. X'kien ma fżajtx l-awtoritajiet Maltin? Għax in-nistana nafu nieħdu ħsiebhom aħna stess. U kif suppost noqtlu l-Papa? Nifgaħ bidejja? Dak li qed jinkwetani lili. Mhux soltu tiegħek ma jkollokx armi. Qallib tufittix dil-kamra kollha ma sibt xejn. Lanqas xafra biex tqaxxar il-leħja biha. Għatlek. Li qiegħda għal-vakanzi xejn aktar. Imma jiena xorta waħda naħseb li inti ġejt Malta biex toqtol lill-Papa. U jiena lilek min issa nħallik toqtol Papa. Akkost li jkolli noqtol lilek jien. Mela, se jkollok toqtolni. M'għadix il-Papa, x'għamillek għajd? Xejn. Ħlief li forsi min jaf nibqa' magħruf bħala r-raġel li qatel lill-Papa. Il-familja tiegħi qatt m'għamlet deni lil ħadd u xorta nqatlet. Għax m'għandux imut il-Papa.
Għaliex jekk toqtol lill-Papa, tkun għamilta ċerta illi l-ġlied ta' bejnietna ma jaqafx. Naħseb li għadek kif irrispondejt li lek innifsek. Bat li l-Kalidi segwik, imma għadu ma ġex lura. Waħda falsa u ma naħsibix darbtejn biex nisparalek. Diġà għattili darba oħra. Intax ma tabax tisparali jissor taħles minni darba għal dejjem. Xi dajt, eh? Fejn taħseb li sejjer? Int ras lill-mara. Jien jaqbillek muru titloba skuża. Għal-ftit ma qatlu li xem ġew minħabba fik. Ma stax nirreżisti t-tentazzjoni li noqrosa. Itħol fil-karozza. Imis nisparajtlek. Imma l-ordnijiet tiegħi huma li nieħdok lura lejna tieni. Li kien għalija kont noqtlok u narmik il-baħar. Għalfejn qed titħaq. L-ewwel darba li rajtek laqqat xeba u bqajtem bħalek magħluq. U inti bħalek għax ma tgħix li twerwirt mir-raġel tagħha. Kien kbir wisq għalija dak. Wara kollox ma kienx jaqbel li niġbed l-attenzjoni fuqi. Erġa' lura. Li ma kon salvax ta' ġejt ir-reversja ġo fija xaffarijiet ġara l-ġiq maħlu. Għala t-reversja kif li ngħaddi. Għatan xorbi u għedja. Warra fil-nofs. Falza l-bed, il-bira, jew tara l-bab. Guarda, xej, ma stax niċċala ta'
Barra! fil-gżejjer ta' San Pawl fejn hemmhekk assista għall-inżul taħt il-baħar tal-istatwa ta' Kristu l-Baħar, xogħol tal-iskultur il-Kavalier Alfred Camilleri Cauchi. Madwar 600 float ħadu sehem din iċ-ċerimonja simbolika. Bħalissa id-daqatajn li toffri il-port huwa stupenda. Ħafna u ħafna bċejjeċ tal-baħar qegħdin idawru il-katamaran. Nies ixejru u juru l-entużjażmu tagħhom. Kif il-Papa Giovanni Paolo II ħareġ fuq il-gverta. Jinsab hawnhekk għandu nistgħu ngħidu daqatajn stupenda tal-port. Bil-qiegħda issellem lin-nies għandu verament veduta ferm sabiħa quddiem. Il-temp ukoll qiegħed jgħin hawn siffa mhux ħażin ngħidilkom, però x-xemx qiegħda tiżreġ ukoll u dana il-veduta ferm sabiħa b'dawna l-ċejjeġ kollha tal-baħar jingħaqdu mal-katamaran San Francisco. Dajjes ta' Sixth District, l-użijiet, patrol boats, il-tugboats, il-helikopters tal-forzi armati il-qegħdin jeskortaw dina il-daħla tal-Papa fil-port il-ġdid. Irrid ngħidilkom ukoll illi il-breakwater u l-breakwater u anke l-użijiet oħrajn kien hemm ukoll il-scouts. Pereżempju il-breakwater kien hemm l-scouts tal-Scouts Club. Waqt li fil-Monta tal-Jum
Hassan għandu jkun f'nofs il-folla jisu qed jiġbed video tal-Papa. Kif il-karozza tal-Papa tesa iktar viċin, Hassan għandu jinqata' il-barra mill-folla u jiresaq lejn il-Papa. Meta n-nies tas-sigurtà tal-Papa jaraw li hemm wieħed qed jiġbed videotape. Nassumi li r-reazzjoni tagħhom ma tkunx daqshekk ta' malajr. Kif Hassan jixel il-kamera għandu minuta qabel ma tisplodi l-bomba. Hassan għandu żewġ għażliet li jista' jagħmel. L-ewwel waħda hija li jitfa' l-kamera lejn il-Papa. U-t-tieni waħda hija li Hassan jisplodi flimkien mal-Papa. Jagħżlu. عندك تليفون شوف اسعد. Grazie. Iva? Dal-għodu kien hemm min qed isegwik. Ħatħsebu jien. Imma hemm ħadd ieħor li qed isegwik. Naf. Ġej jżurni llum wara nofsinhar. Iżda tinkutax ħadd-ħsiebu jien. Oqgħod aktar attent jista' jkun hemm oħrajn. Ma naħsibx. It-tnejn li huma kont nafhom. Isma', jien u inta għandna bżonn niltaqgħu. Irridu nitkellmu ftit. Le, aħjar ma jrawniex flimkien. Ma nistax nissogra aktar. Għalhekk hemm xi tibdil fil-pjanijiet. Issa nlestilek kollox għal filgħodu. Mbagħad inċempillek u ngħidlek minn fejn tiġbor il-video kamera. Finish your bets, please. Finish your bets, please. No more now. 14. Red. $350, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Your bets, please. Finish your bets, please. No more now. $16. Red.
dejjem daqshekk fortunat? Kull meta nirbaħ. Kont waħdek qiegħda? Xi kultant nippreferi nkun waħdi. U inti? Jien dejjem waħdi. Fej semmorru, għandi u għandek, eh? Oroġ il-munita. U fej s-totkoll l-sol? Tajja. Mela witch morru għandi, okej? Għara? Ejja. Għanna. Għandi. Ejja, wasan. Naħseb li bisem bħallak bil-forsi tkun Ġermanis. Ġermanis? Jiena minix Ġermanis, Sara. Imma mi kienet tħobb ħafna Ġermanisi, u għalhekk iddeċidiet li semmini Verejt. Allura minn fejn inti? Jiena, jien nista' nkun minn fejn tridnijiet. Nista' nkun Svizzeru, Awstrijak, jew Ġermanis. Ma fil-fatt jien jogħġbuni l-irġiel Franċiżi Fritz. L-irġiel Franċiżi, mela dik il-lejla jinsa nkun Franċiż. François le Français del Paris. Ma mhux l-istess. Allora, saħħa minn xafi, allora nidem minn xambar. Saħħa.
Tistenna lili twal, ma nistax noqgħod. Tlam tal-lejl fakkarni fil-mewt. xienna. Dik kieku kontat li se taħdu l-kamera ma kontx niġi ngħidilkom. Timġini, din biex iddaħluni fl-inkwiet. Ma min qed jitkellem, kull darba li tiftaħ ħalqek inti ddaħħalna fl-inkwiet. Ma miskom saqtulu l-video kamera. Direttur tal-film, ismi Steven Spielberg, ma kett. Tgħidlix li ħadd tirzja miegħu. U b'daqshekk, żgur li aħjar minnkom it-tnejn. Ma żgur li Fritz se jwaħħal fija. Tgħidlix li għandu fejn toqgħod. Żgur li re, intaħseb li kulħadd stupidu bħalek. Imma żgur li fija se jwaħħal. Imma t-tinnix nilgħal it-tnejn ħajflaq.
Kollox lest tal-lum. Iż-żewġ aġenti ġew eliminati. Lestu kollox għat-tluq tiegħi. It-tluq tiegħek kollox kif ippjanat sakemm ma tbiddilx xi ħaġa inti. The pervading question which the future poses is this: what is to become of the human person? The question is being brought into ever sharper focus by the important events we are experiencing and the unknown elements of the months and years ahead.
future depends to a great extent on the cultural perspective in which individuals and peoples are allowed to develop and work out their destiny. Emergenza, tanti frolla in una.
Bonġu. Bonġu ser, xinqala? Ma smajtux provaw jaqtlu l-Papa. Le, ma smajna xejn. Taħli l-Buda xejn wara kjoġbu. Mela le. Intom ma rajtux xi ħaġa mhux tas-soltu? Le. Okay. Nispera ma ħassirtilkomx il-ġurnata tat-tieċ. Kieku taf kemm jien inkwitata, Fader. Għandix raġel, kieku taf kemm ikol. Da xinu? Da xinu? X'ħatati? Isma' hemm ix-xitan hemm ġew. Iva x-xitan ġew. L-ordnijiet, ser. L-ordnijiet huma li nwaqfu l-kulħadd. Lil-kulħadd, ser. Iva l-kulħadd. Għaliex? Għax ġej Patri. Waqfu. Skużana, fada, ħakna nċekkjak. Le, m'hemmx għalfejn. Ser.
Operation White Dove, the killing of a man from up above. Operation White Dove, nothing to do with love. On the land of the sun, with the dove in the side of a gun. When winter turns to spring, the Pope to these lands brings, so we can honor him and sing a song of sand. Operation White Dove, the kill